Mistoqsijiet parlamentari mill-kelliem ewlieni Laburista Evarist Bartolo jitfgħu dawl fuq l-att ta' studenti fl-iskejjel postsekondari li mhux itemmu b'suċċess il-kors li jkunu daħlu għalih. Is-sena li għaddiet daħlu 1519 student ġdid fil-Junior College, 377 minnhom ma komplewx għat-tieni sena, uħud għax waqfu waqt li oħrajn m'għaddewx mill-eżamijiet fl-aħħar tas-sena. 2% tal-istudenti li bdew it-tieni sena irriżenjaw. Din is-sena fil-Junior College daħlu b'kollox 1415 student ġdid, 104 anqas studenti mis-sena li għaddiet. Waqt li l-att ta' studenti ġodda naqas fil-Junior College, l-att ta' studenti ġodda li daħlu fl-iskola Giovanni Kurmi fin-Naxxar żdied mis-sena ta' qabel. Is-sena li għaddiet fl-iskola Giovanni Kurmi fin-Naxxar daħlu 1262 student ġdid, waqt li din is-sena daħlu b'kollox 1440. 178 student aktar mis-sena li għaddiet. Is-sena li għaddiet 155 student li daħlu fl-iskola Giovanni Kurmi Higher Secondary kienu studenti ġejjin mill-Junior College.